eluf ta' persuni nġabru fi Pjazza Tritoni għax idu jkunu parti mill-ħolqien tat-tagline Oh My Malta. Flimkien fuq l-inizjattiva tal-vlogger Nusejr Yassin għal proġett tiegħu Nas Daily li kellu l-mira ta' folla ta' aktar minn 4,000 persuna. Din lajta li dwiet fi Pjazza Tritoni se tkun parti minn filmati ieħor ta' minuta li Nas se jkun qed ixandar minn pajjiżna fuq Facebook wara diversi filmati li diġà xandru. Segwit minn aktar minn 5 miljun follower, dak imxandar is-sibt kien jitratta minuta flimkien ma' Salvu, wieħed mill-ftit abitanti fuq Kemuna. This is not his home. This is his home. L-attività fi Pjazza Tritoni inkludiet ukoll spettaklu mużikali minn DJs kif ukoll sfin u kant fost l-oħrajn mill-grupp mużikali Red Electric. Nas ilu f'pajjiżna għal ġimagħtejn sħaħ bħala parti mill-proġett tiegħu li jdur id-dinja minn pajjiż għal ieħor fejn ta' kuljum jitfa' filmat ta' minuta biex iwassal ħsieb, messaġġ jew esperjenza fil-pajjiż li jkun qed iżur. Fi Pjazza Tritoni u spjega li normalment ma jagħmilx aktar minn ftit jiem f'pajjiż. Madankollu Malta oġbitu tant li issa ilu ġimagħtejn. Stqar li sarja f'Malta mill-filmat fuq YouTube tat-Taljan li żar Malta li qabdu kursità biex iżurna. She brings me only one piece. I tell her I want 2 pieces. She say go to the toilet. I say you now understand. I want to do piss on my plate. What checks? My life is a movie. I'm never offset. Me and my amigos, no, not offset. Min barra Malta, fost il-pajjiżi li żar sissa kien hemm in-Niġerja u l-Filippini. U f'pajjiżna Nas esprima l-faxxinu tiegħu fost l-oħrajn għal-lingwa Maltija, tant li xebbaħa mal-mod kif il-lingwa tagħna taqqat il-sna barranin bħalma l-bniedem ġej minn kulturi differenti.